Bejn it-tlieta u l-ġimgħa 26 ta' April, Esplora se jkun qed jospita spettakli ta' xjenza li se jsiru għal viżitaturi. Hawn wieħed se jkun jista' jesperjenza u jesplora d-dinja affaxxinanti ta' xjenza permezz tal-arti, mużika, it-teatru u aktar. L-attivitajiet bdew diġà u tnejn kienu riservati għall-istudenti mill-Kottonera. Kull familja u kull student jista' jdu x-xjenza permezz ta' attivitajiet hands-on li huma nfassla sabiex jagħtu lil parteċipanti ħin biex jesploraw, jaħsbu, jistaqsu u jinvestigaw il-kunċetti ta' xjenza u t-teknoloġija. Jinvestigaw rockets, jitalmu kif huma kapaċi jisparaw fl-ispazju u joħolqu anke parachutes. Dan apparti li jitalmu kif id-dawl jirreaġixxi mal-materja permezz tal-esplorazzjoni ta' shadow puppets. Esplora tippreżenta madwar 200 wirja interattiva u edukattiva dwar diversi suġġetti xjentifiċi. Dawn il-wirjiet juru kif ix-xjenza hija rilevanti għal ħajja ta' kuljum u jagħtuna ħarsa lejn kif l-affarijiet jaħdmu fir-realtà.